Il-ġimali għadda b'kommenti ebsin kontra d-divorzju fuq il-ġurnal The Times u l-lum battak fuq Jeffrey Pulicino Orlando u referendum li se jsir fit 28 ta' Mejju. Lura fix-xena politika fil-Każin Nazzjonalista ta' ħartarxin, Eddie Fenekadami akkuża li d-deputat nazzjonalista b'diżonestà politika għax fi kliemu għamel kollox minn wara d-dar kulħadd. Illi xaħat, minn wara dar kulħadd, minn wara dar il-Prim Ministru, minn wara dar il-grupp parlamentari li fora minnu, tagħmel mozzjoni fuq xi ħaġa li hija kontroversa u li hija ta' natura importanti kemm mill-lat soċjali u kemm mill-lat morali. L-eks kap nazzjonalista qal li l-poplu qatt ma messu sejjaħ biex jagħtu l-opinjoni tiegħu dwar id-divorzju f'referendum. Skont Eddie Fenekadami, kwistjoni etika u morali għandha tkun deċisa mid-deputati parlamentari. Kien hawnhekk li l-eks Prim Ministru appella lid-deputati biex ma jħossuhomx obbligati jirrispettaw ir-riżultat tar-referendum meta l-liġi tad-divorzju titressa għal vot fil-Parlament. Jiena ma jidhirkix li jista' jkun hemm xi sistema demokratika kemm demokratika li timponilu lid-deputat li jivvota fuq materja morali kontra l-kuxjenza tiegħu. Jiġifieri l-maġġoranza jew il-minoranza favur dik id-deċiżjoni. Il-laqgħa kienet indirizzata mill-President Emeritus Ugo Mifsud Bonnici, l-ukoll tkellem kontra l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna.